Proġett li se jsir fiż-żona magħrufa taċ-Ċawla fir-Rabat Għawdex se jara li jiġi modernizzat l-ispazju pubbliku u anke tiġi provduta akkomodazzjoni soċjali. Ħabar dan il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri li spjega kif fil-parti l-kbira tal-proġett hemm maħsub li jiġi riġenerat l-ispazju pubbliku u bekk ir-residenti u l-familji f'Taċ-Ċawla ikollhom żona rikreattiva akbar u iżjed adekwata. Il-proġett għandu binja żgħira ta' akkomodazzjoni soċjali biex f'Għawdex ukoll jiġu mejjuna familji li jeħtieġu appoġġ soċjali. Dan il-proġett holistiku se jsir fuq medda ta' art ta' 3750 metru kwadru fejn 330 metru kwadru jew aħjar anqas minn 9% tal-ispazju eżistenti biss se jkun iddedikat għall-akkomodazzjoni soċjali li tikkonsisti fi 8 appartamenti. Il-kumplament tal-ispazju dak ta' 3 tomniet se jiġi ġenerat kif spjegat fil-proġett bi playing field, outdoor gyms, recreational area b'water features kif ukoll tisbieħ estensiv. Barra minn hekk dan il-proġett se jindirizza wkoll il-ħtieġa li jimmodernizza u jkabbar il-football pitch eżistenti b'150 metru kwadru għal 850 metru kwadru dan sabiex ikun jista' jintuża aħjar kemm għal sessjonijiet ta' taħriġ mill-Victoria Hospers kif ukoll mir-residenti taż-żona. F'dan il-proġett mhux biss se jiġi assigurat li l-ebda siġra ma titneħħa iżda l-kuntrarju se jiżdiedu kemm is-siġar fiż-żona kif ukoll l-arbuxelli. Barra minn hekk se tiġi installata sistema ta' dawl ġdida u faċilitajiet sabiex jitgawdew mit-tfal u mir-residenti taż-żona. Apparti dan żona oħra ta' 775 metru kwadru li tinsab fi Triq Anton Tabone fl-akwati ta' Taċ-Ċawla u li kienet mitluqa għal diversi snin se tiġi riġenerata. Iż-żona se tinbidel fi spazju miftuħ ieħor biex jitgawda mill-familji. Dan il-proġett huwa komplementari għall viżjoni tal-Gvern biex joħloq aktar spazji rikreattivi. L-enfasi fuq dan il-proġett huwa l-upgrading propju ta' din iż-żona, upgrading li hemm bżonn isir, aktar u aktar meta wieħed jikkunsidra li f'din l-istess żona tħalliet mitluqa għal numru ta' snin twal. Għaldaqstant aħna kommessi li anke f'din iż-żona kull propju rokna tal-Gżira Awċija nagħmlu l-investiment fejn hu neċessarju sabiex ħadd propju u l-ebda żona ma nħalluha lura. Intant il-Ministru Camilleri ċara wkoll li fil-proċess ta' applikazzjoni għand l-awtorità tal-ippjanar ma ġiet irreġistrata l-ebda oġġezzjoni minn għaqdiet mhux governattivi, individwi jew mill-Kunsill Lokali nnifsu.